L-Aġenzija tal-Gvern Infrastructure Malta ħejjiet pjan ta' ħidma mal-Kunsill Lokali għat-toroq residenzjali li permezz tiegħu se jsiru madwar 60 km ta' toroq residenzjali fis-sena. L-Aġenzija ddejja b'konsultazzjoni ma' 54 kunsill lokali f'Malta sabiex tfassal il-pjan nazzjonali sabiex ittejjeb il-kwalità tat-toroq residenzjali madwar Malta. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura għal proġetti kapitali Aron Farrugia tkellem dwar l-importanza li l-poplu jkollu toroq ta' kwalità tajba u siguri. U spjegaw wkoll li l-Gvern se jinvesti 35 miljun euro li permezz tagħhom se jkompli l-investiment f'infrastruttura li tikkoraġixxi n-nies jażlu mobilità aktar attiva billi jiġu implementati elementi ta' cycling infrastructure u bl-inkorporazzjoni ta' infrastruttura li tikkumplimenta l-użu ta' trasport pubbliku. Se nkomplu nibnu infrastruttura għan-nies u llum flaqa ma' Infrastructure Malta u l-Kunsill Lokali rispettivi diskutejna ta' kif ikunu huma stess il-Kunsilli Lokali li jgħidulna li ma' toroq huma jixtiequ illi aħna nagħmlu fi żmien illi ġej. Qed nirgħu dwar 60 km ta' toroq sena wara l-oħra. L-Aġenzija talbet lill-Kunsilli Lokali biex jaġġornaw il-listi tat-toroq residenzjali li huma ta' priorità għal lokalitajiet rispettivi tagħhom sabiex jinbnew mill-ġdid bejn is-sena d-dieħla u l-2025. Għal kull sena l-Aġenzija se talloka lill-Kunsilli Lokali numru ta' toroq fil-konfini amministrati minnhom biex isiru xogħlijiet fihom. Il-Kunsilli Lokali ntalbu wkoll biex jibagħtu l-proposti tagħhom sal-15 ta' Novembru sabiex imbagħad biqbil magħhom l-Aġenzija tfassal skeda ta' toroq residenzjali li għandhom jibnew mill-ġdid fit-3 snin li ġejjin. Il-Perit Rejfil Abdilla spjega li wara li tkun stabbilita l-lista tal-prijoritajiet tal-Kunsilli Lokali, l-Aġenzija se tiddiskuti mal-entitajiet rispettivi li għandhom infrastruttura tas-servizz taħt l-art sabiex ix-xogħol kollu meħtieġ għal kull triq jiġi ppjanat ħalli jsir fi proġett wieħed. Kull kunsill lokali skont il-popolazzjoni u il-metraġġ ta' toroq li għandhom jaqgħu taħt il-konfini tagħhom se jkunu allokati metraġġ kwadru ta' asfalt u ta' toroq li jinkopri anke l-bankini se jkunu qed isiru toroq ta' dan il-metraġġ għal 3 snin li ġejjin bħala parti mill-pjan ta' Infrastructure Malta u l-pjan ta' toroq. Minħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Elisin Zerafa Ċivelli spjegat li dan il-pjan ta' ħidma bejn Infrastructure Malta u l-Kunsilli Lokali se jgħin fl-implementazzjoni aktar effettiva u effiċjenti fit-titjib ta' kwalità ta' toroq residenzjali. Dan huwa eżempju ċar tajjeb ta' kif l-entitajiet u l-awtoritajiet għandhom jaħdmu id fit mal-kunsilli lokali u reġjonali fejn fl-aħħar mill-aħħar se jkunu qegħdin igawdu ir-residenti stess minn dan il-ftehim u minn din il-ħidma ta' Infrastructure Malta.